Mela, aktar nies fl-udjenza. Qed nara l-Viktorja. Viktorja, fidejk. Tkellimna l-ewwel dwar il-policies, smajtek issemm il-policy, nafu li hemm għalkemm sakemm ippubblikajtu l-ewwel dokument tal-konsultazzjoni pubblika għar-reviżjoni tal-policy tal-pompi tal-petrol domtu sena u 4 xhur, però apparti dan, policy ta' 5 pages, ir-rural policy, il-policies l-oħrajn, bħal dawk li jippermettu l-lukandi jollu s-solari. Nafu li rural policy tippermetti swimming pools, boutique wineries, estensjonijiet minn ċint namlu villa, idealment mal-villa namlu swimming pool, ma naħsibx li dan għandu x'jaqsam ma kemm qed tmur tajjeb l-ekonomija jew ma kemm qed jiżdiedu n-nies, ma naħsibx li swimming pool ħadd akkomoda aktar nies. Kif se nindirizzaw din id-dbatija? X'fuq kollox din hija dbatija li l-poplu qiegħed iġarrab minħabba dawn il-policies illi mhumiex infaslin fl-interess tagħna, mhumiex infaslin fl-interess tal-poplu Malti u minħabba fihom qed tiġi medda il-kwalità ta' ħajja tagħna u qed jiġi meddet il-futur tagħna u ta' wliedna illi diġà bdew ibatu minn mart respiratorju, jiena kultant nieħu ħsieb il-paġna ta' Moviment Graffiti, kultant nejja naqra messaġġi dwar għalliema li qed jibatunna dwar tfal, li qed ibatu blażma dwar trabi, dwar adulti, ġenituri. Kif se tindirizzaw daw kollu? Kif se tindirizzaw din l-inġustizzja li qed issir mal-poplu? Grazzi, Viktorja. Grazzi, Viktorja. Ħajkolli nirrepeti għaliex hija mistoqsija simili ħafna l-kollega tiegħek tal-Graffiti. Prova tirrepetix fit-tul, mela. Le, però informajta kif jiena l-Ministru mhux illi għamil dawn il-policies illi jiena tlabt li jkunu riveduti. Fil-każ tal-fuel station policy għatlek hemm jiena ddiżappuntat illi l-proċess huwa daqstant twil u nixtieq illi l-awtorità u l-proċess jiġi konkluż. Fil-każ ta' rural policy l-istess, twaqqaf kumitat iktar minn sena ilu mill-awtorità fejn fih hemm rappreżentanti tagħkom tal-NGOs, tal-gvern u tal-oppożizzjoni, nies minn oqsma tal-ħajja li huma qegħdin jiltaqgħu u jirriformaw din il-politika. Jiena nħeġġiġhom ifittxu jtun id-dokument rivedut ħalli jien nieħdu l-Parlament u nirriveduha ħalli ma jkunx hemm iżjed abbuż minnha. Ma naqbilx miegħek imma illi politika bħal dik ma hemm setturi li tgħinhom. Pereżempju, dik kienet politika li jenet ħafna lil bosta raħħala u bdiewa illi iva kellhom bżonn politika bħal dik sabiex ikunu jistgħu jkomplu jaħdmu ir-raba tagħna. Dawk il-bdiewa li jiena nħobb insejħilhom il-veru ambjentalisti tal-pajjiż. Jiena naħseb m'għandniex nibqgħu b'dan id-diżappunt ir-rural policy ilha hemmhekk snin, ilna nistennew snin dan il-working group maħniex naraw wisq riżultati u maħniex nisimgħu wisq affarijiet pożittivi dwaru, ma naħsibx illi qegħdin f'punt fejn nistgħu impoġġu bil-qiegħda u ngħidu aħna diżappuntati. Viktorja, inħeġġek tkellem ir-rappreżentant tal-NGOs sabiex jiżguraw huma wkoll mal-kumplament tal-membri li minn hawn appellalhom jikkonkludu ħalli dak li hu ħażin nibdluh. Pero it-tajjeb illi fija naraw illi nżommu wkoll. Mela, aħna